Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 27 ta' Awwissu il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' Santa Monika, Sant Wistin. Nilqakom għall-quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Iż-żejt fil-kus tal-parabbola fl-Evanġelju tal-lum huwa l-imħabba f'ħajjitna. Li ngħidu li aħna nsara mhux biżżejjed biex niksbu s-saltna ta' smewwiet. Hemm bżonn li l-ħajja tagħna tkun mimlija b'azzjonijiet ta' mħabba. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Monika. Itwildet fis-sena 331 ġewwa Tagaste fl-Alġerija. Iżżewġet lil Patrizju u mbagħad kellha diversi wlied fosthom Wistin li l-qoddim sar Santu Wistin imma li għalih talbet ħafna għall konverżjoni tiegħu speċjalment. Talbet ħafna u batit ħafna u bkiet ħafna tul ħajjitha. Kellha x-xorti wkoll li qabel tmut tara din il-konverżjoni ta' Santu Wistin meta kellha 56 sena. Hija eżempju kbir għall-ommijiet kollha l-imħabba tal-omm lejn Alla lejn il-familja tagħha. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla faraġ tal-imniktin int kollok ħniena il-qajt id-dmuħ li Santa Monika xerdet bil-qalb għal konverżjoni ta' bina Santu Wistin. Għat-talb tagħhom it-tnejn għatina li aħna nibku ħtijietna biex naqilgħu il-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonikin. Ħuti, intom tallimtu minn Anna kif għandkom timxu biex toġbu lill-Alla. Kif ta' bilħaq qegħdin iġġibu ruħkom. Aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'talim tajniekom permezz ta' Sidna Ġesu. Dan irid Alla minnkom il-qdusija tagħkom li titbedu miż-żina u li kull wieħed minnkom iżomm il-ġismu fil-qdusija u l-ġieħ u ma jħallihx il-parzjoni telbu bħal-pagani li ma jarfux lill-Alla. F'din il-ħaġa ħadd ma għandu jagħmel tort jew ħsara lil ħuħ għax il-mulej jaf jitħallas ta' dan kollu kif ġa għednilkom qabel u tajniekom xhieda. Għax Alla ma jsejħilniex biex ngħixu fiż-żina, imma fil-qdusija. Għalhekk min iwarrab dan it-tagħlim ikun iwarrab mhux lill-bniedem iżda lill-Alla li tagħkom l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ifirħu ġusti fil-mulej, flimkien ifirħu ġusti lill-mulej. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer, sħab u dlamem madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej.
ħaxxema jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Iħobb il-mulej lil min jobot il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom minn idejn il-ħżiena. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena l-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Isru u jtolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tieqfu quddiem bnien il-bniedem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Roddu ħajlilna. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewwiet ixebbħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl nistema' min jgħajjad ara l-arus oħorġu lqawh. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandhom mnej ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom l-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżdu weġibhom u qal tassew nidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bil-parabola tal-10 xebbiet Ġesu irid jurina x'għandna nagħmlu biex nidħlu fis-saltna tas-sema. Hawnhekk qed isemmi dawn l-10 xebbiet li kienu lesti biex jakkumpanjaw il-arus bl-imsiebaħ għaliex din kienet ċerimonja li ssir fil-lejl u għalhekk bl-imsiebaħ mixawla. Imma Ġesu jgħid 5 kienu boloħ u 5 lin u x'juri l-bluwa u l-għaqal. Għaliex l-għaqlin ħadu iż-żejt fil-kwies biex ikollhom biżżejjed tal-imsiebaħ ħajibqgħu mixawla u l-boloħ ma ħadux żejt magħhom. U allura meta mbagħad ġie l-arus daħlu l-għaqlin u l-oħrajn kienu qegħdin ifittxu jaraw minn fejn jsibu iż-żejt u ma tħallewx jidħlu. Din il-parabola li qal Ġesu qala biex aħna niftakru li f'ħajjitna għandna dejjem ngħixu ippreparati. Fil-fatt il-kelma li jgħid Ġesu fl-aħħar isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Irrid li aħna nkunu preparati għal din il-laqgħa tagħna miegħu fl-aħħar ta' ħajjitna u għaliha nippreparaw billi minn issa nkunu qalbna miftuħa l-laqgħa tagħna miegħu kuljum tal-ħajja tagħna. U għabek li aħna tassew nippreparaw ruħna. Għaliex
din mhix xi ħaġa illi tħalliha għall-aħħar imma hija xi ħaġa li tipprepara proprju ġurnata b'ġurnata. U issru ma tfissirx l-aktar hawnhekk torqodx għax fil-ħadd kollha raqdu, imma li tkun ippreparat biex meta jiġi l-mument u l-mulej isejjaħlek inti tkun ippreparat jew preparata. U għalhekk hija importanti wkoll dak li jgħid Ġesu li aħna narfu kif ngħixu minn issa din il-laqgħa tagħna miegħu li hija l-aqwa preparazzjoni għall-aħħar ta' ħajjitna. U ma nħallux għall-għada, għax għada ma jasalx. Li ġifieri ngħid jiena ngħidu nħallu issa l-aħħar ta' ħajjitna mbagħad hemmhekk biex nittaqgħu mal-mulej. Perċi m'hemmx għalfejn nippreparaw ruħna minn issa. Ġesu jgħid iridu nippreparaw ruħna minn issa ma nħallux għall-għada. Niftakar poeżija meta kont l-iskola konna nistudjaw poeżiji ta' Patri Marja Novella li kienet tgħid hekk: għada niġi għada li ma jasal qatt. Uridu noqogħdu attenti aħna ma nipposponux għall-għada dak li għandna nagħmlu llum. Isemmi Ġesu l-imsiebaħ u ż-żejt. Il-bużbieħ huwa simbolu tal-fidi meta huwa mużbieħ mixawl. Imma dak li jsostnieh proprju l-imħabba. Papa Franġisku jispjegaha sabiħa ħafna din jgħid hija l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn illi sostni il-fidi u tgħinna biex il-fidi ma tkunx sempliċement xi ħaġa li nistqarruha u isna minn barra tidher li temmen imma minn ġewwa le, imma tkun din l-imħabba li sostni il-fidi tagħna. U għalhekk jekk aħna fil-ħajja tagħna inkunu moħħna biss għall-interessi personali tagħna, isuqna biss dak li għamilna komdu u nedew f'dan u l-oħrajn ma jeżistux, m'għandniex dik l-imħabba li qed issostnilna l-fidi. Ma jekk aħna minnaħa l-oħra il-ħajja tagħna ngħixuha kif għallimna Ġesu bl-imħabba lejh u lejn l-oħrajn, b'servizz lejn in-nies, speċjalment anki dawk li huma diffikultà u għaddejjin minn tbatija, allura qed nippreparaw ruħna u hija din l-imħabba li ssostni il-fidi tagħna u tagħmilha fidi ħajja. U bekk inkunu tassew mużbieħ li jixel għax għandu iż-żejt u iż-żejt li jsostni tassew il-dawl li jagħti il-mużbieħ. Jew nitolbu l-mulej illum anki ispirati minn dak li qal l-ewwel ittra San Pawli t-Tessalonkin biex aħna narfu ngħixu ippreparati mimlijin din l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn li ngħixuh mod konkret hija l-fidi li tispira l-imħabba u l-imħabba li hija l-ħarriesa tal-fidi tagħna. U nitolbu speċjalment illum fit-tifkira ta' Santa Monika eżempju hekk sabiħ ta' mużbieħ mixawl. Fil-ħajja tagħha dik l-imħabba kbira li kellha li tmexxiha lejn Alla u lejn l-oħrajn, speċjalment anki dawk qrib tagħha, l-familja tagħha, nitolbu bl-interċessjoni tagħha wkoll il-mulej jgħinna biex f'ħajjitna nkunu tassew mużbieħ li jixel sostnut miż-żejt tal-imħabba. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna ikonna f'ħajjitna tassew imħabba kbira lejk u lejn l-oħrajn ħalli il-fidi tagħna tkun tassew fidi ħajja li tagħti id-dawl lill-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Santa Monika nitolbuk speċjalment għall-ommijiet kollha
u wkoll b'mod partikolari għal dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba diffikultajiet fil-familji tagħhom jew f'uliedhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal poplu tal-Afganistan dan iż-żmien diffiċli għaddej minnu u għal popli l-oħra wkoll li forsi ma tantx nisimgħu bihom imma wkoll li jkunu għaddejjin minn tbatija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal morda kollha fid-djar u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex huma jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex intilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn il-vittma li l-poplu tiegħek se joffrilek qima kbira f'ġieħ il-qaddejja tiegħek Santa Monika u għammel li dan is-sagrifiċċju jkun ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li int tagħtihom mal-merti tagħhom u ġieħ moti għall-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xieda u qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jidbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli u mal-ġemma kotrana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr
tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Monika l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muri Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti mlejtna mulej bid-doni qaddisa tiegħek fit-tifkira ta' Santa Monika. Għamel bil-qawwa tagħhom nitnatfu meħtijietna u dejjem nitwettqu permezz tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Il-bulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Fit-tifkira ta' Santa Monika nofru dan il-rożarju llum għall-ommijiet kollha fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna u qafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna għallik jisma' t-talb tagħna dak itwieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerer weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna nubietna palma naħfru l-minuħa ġalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera rweħ kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna palma naffru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera rweħ kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna kuljum matina llum, affrinna d-dubietna palma naffru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina ndaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera beħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina.
ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, niżjed safja, itlob għalina, niżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba di marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob kien għalina, tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost it-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnina koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, Santa Monica, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum, aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.